Merħba, jiena Sara. Illum ser naqralkom Amelia, it-tifla li dejjem tgerger u li ma trid tagħmel xejn. Miktub minn Marija Farrugia, disinji ta' Sue Flask. Ippubblikat minn Horizons. Amelia kienet tifla gustuża b'xara twil iswed, innuklat u għajnejha lewn il-baħar. Kienet tħobb tisfen u tkanta fil-ħin liberu tagħha, iżda kien moħħha biex tgerger fuq kollox. Tgerger meta tkun l-iskola. Uff, kemm m'għandix aptit nikteb fuq il-pitazz illum. Tgerger waqt il-break tal-iskola x'in tiftaħ il-kaxxa tal-ikel. Il-marelli kemm ħażina dil-panina. Xejn mifriska, għaw x'għamlet li ommi. Tgerger meta jkollha x-xogħol tal-iskola. Mhux qed nifhem mama, kemm hu tqil, u f'xi dwejjaq mama, m'għandix aptit nagħmlu issa. Kienet ta' sikwiet tgħidilha. Ma tgħidx kemm kienet tieħu paċenzja biha u ta' sikwiet kienet qatt tas-sigħat sabiex tipprova tfihhem lil binta xi somma kumplessa tal-matematika. Meta omma tqabbada biex tgħinha tnaddaf jew issajjar, ara tgerger. Ma, m'għandix aptit, għandi ħafna x'nagħmel u llum għajjejt fil-lezzjoni ta' sfin. Omma Teresa bdiet tiddejjaq tisma' tgergier ta' binta kuljum. Mhux talli hekk, talli anke bdiet tkun traskurata. Meta tidħol f'kamrita kienet issib kollox ta' taħt fuq. Ħwejjeġ fl-art, żraben fuq is-sodda, karti mferxin kullum kien, u xi kaxxa ta' takeaway li kienet ilha li kielet xhur. Darba, Amelia qabel kienet sejra torqod ħadet tazza te. Iju tixrob waqqet nofsu fl-art. U hija, issa dak jinxef waħdu sada u marret torqod tinkiss. Omma kienet għadet tixxotta l-platti u x'ħin marret biex tpoġġihom f'wieħed mill-kxaxen tal-kċina, bum! Żelqet mal-art. Ajma, dan x'inhu? Kemm hawn żliq mal-art? Qalet bejna u bejn ruħha. Żgur xogħol ta' Amelia ma mesħitux. Amelia! Jaqgħu dan xogħolok! Qajtet bis-saħħa omma. Iżda Amelia kienet ilha rieqda għax minn daqshekk x'in tpoġġi rasha fuq l-imħadda mill-ewwel għajna kienet tmur biha. It-tifla qatt ma mmaġinat li minħabba fiha omma kienet ser tikser sieqa. Skont it-tabib kellha tagħmel ġimgħa fuq is-sufan ma tiċċaqlaqx. X'waħda din, ġimgħa mingħajr omma. Għall-iskola Amelia bdiet tmur mingħajr ħobbs. Meta kienet terħila lura lejn id-dar, ma bdietx issib il-platt sħun jistenniha fuq il-mejda bħas-soltu. Is-somom tal-matematika iktar ma bdietx tifhimhom waħedha u ma bdietx tagħmilhom aktar. Kamrita aktar bdiet tkun imqalba. Teresa kellha bżonn il-mistrieħ u għalhekk warbet il-faċendi u t-tisjir u ħadet ħsieb saħħitha. Amelia bdiet tinkwieta għax ma kellha lil ħadd min jieħu ħsiebha u min jagħtiha tiekol. Missiera kien jaħdem barra minn Malta u n-nannit tagħha ma tantx kienu jifilħu. Issa x'kienet ser tagħmel Amelia f'din il-ġimgħa waħda? U intom, tgergru għal kollox meta tqabbadkom xi ħaġa l-mama? Saħħa.